Ma hemm l-ebda evidenza li torbot lil kannabis mal-bidu ta' użu ta' drogi aktar qawwija. Dan saħaq fuq il-President tal-Organizzazzjoni Relief Malta, Andrew Bonello, fuq il-programm Follow-up fuq One, meta ġie mistoqsi dwar il-konsum tal-kannabis bħala introduzzjoni lejn id-dinja ta' drogi aktar qawwija. Bonello sostna li jeżistu kull tip ta' nies li jagħmlu użu mill-kannabis minn kull sfera tas-soċjetà, fosthom nies tal-familja u persuni li għandhom xogħol tajjeb u xorta waħda m'għandhom l-ebda tip ta' problemi għaliex jikkonsmaw il-kannabis. Il-President tal-organizzazzjoni qal li xorta waħda ser ikun hemm nies li jħabtu wiċċhom ma' konsegwenzi għaliex jabbużaw mill-kannabis, iżda rrimarka li bħalma hemm nies li ma jabbużawx mill-inbit, hemm nies li jikkonsmaw il-kannabis u mhumiex dipendenti. Ovvjament ħajkollok dik il-percentaġġ żgħir li jistgħu jabbużaw jew kollhom problemi li diġà kellhom problemi predisposti li l-kannabis mhix tajjeb għalihom, imma naħseb li ikollok mudell li tkun regolata mill-inqas ikunu jistgħu jaraw x'fiha l-prodott għax tkun labeled u allura hemmhekk qed tieħu pass bħala stat li tkun kontrollat u iktar safe. F'kollegament telefoniku d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista il-Perit Daniel Mikallef stqar li persuna tiġi trattata bħala kriminal għaliex ikollhom fil-possess tagħhom ammont żgħir ta' kannabis meta benefiċċju għal ħadd. Kull min huwa adult b'mod kuxjenzus jieħu deċiżjoni li jixtieq juża dis-sustanza, tajjeb jew ħażin jiena mhux ħa niġġudikah. Tajjeb, u għandu jkun jista' jagħmlu da b'mod sura ta' nies, mhux iridu morru anti-traffikant fit-triq fil-kantuniera, jiena l-periklu kbir li nara huwa dak li inti bniedem għax l-użu tas-sustanza ħajib hemm. U l-istorja turik li tagħmilha illegali kemm tagħmilha illegali, id-domanda u l-użu tas-sustanza ħajib hemm. Jien qed ngħid ejja nirrikonoxxu din ir-realtà. Dan fil-waqt li l-Ministru għall-Intern Byron Camilleri b'reazzjoni għal każ ta' koppja li ġew arrestati fuq ammont żgħir ta' kannabis qal li hu jemmen li l-Korp tal-Pulizija għandu jaġixxi fl-ispirtu tal-bidliet leġislattivi li seħħew tul dawn l-aħħar snin. Nixtieq nara li każijiet bħal dawn ma jerġax ikollna. U dara se naħdem fuqha, se nibqa' naħdem fuqha sabiex ma nkunux qed nitkellmu fuq każijiet simili għal dawn. Preżenti għal din id-diskussjoni dwar il-konsum tal-kannabis kien hemm ukoll il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Oasi, Noel Sherry, li fil-waqt li sostna li wieħed għandu jħares lejn l-aspett ta' konsegwenzi u mhux biss dak rikreattiv, għamel enfasi fuq l-edukazzjoni bħala soluzzjoni.